Nilqakom għal programm Mit-sena minn Fatima, programm li huwa mtella minni Fader Hayden fl-okkażjoni taċ-ċentinarju tad-diritt tal-Madonna ġewwa Fatima. F'dawn il-programmi qegħdin nitkellmu dwar il-messaġġ tal-Madonna f'dawn id-diritt u kif nistgħu ngħixuhom fil-ħajja tagħna illum. Fir-riflessjoni tagħna fuq il-ġrajiet ta' Fatima, illum sejrin nikkonkludu it-tieni dehra tal-Madonna ġewwa Fatima li seħħet fit-13 ta' Ġunju tal-1917. F'din it-tielet parti tad-dehra insibu li Luċija tirċievi mingħand il-Madonna il-missjoni tagħha li tgħidilha li tkun illi Ġesu lilha irieda tibqa' tgħix ħajja itwal minn Ġaċinta u Franġisku għaliex ħanikwota Ġesu jixtieq jinqeda bik biex in-nies isiru jafuni u jħobbuni. Irid jistabbilixxi fid-dinja id-devozzjoni lejn il-qalb bla teba tiegħi. Mela, f'din it-tieni dehra Luċija tirċievi din il-missjoni partikolari tagħha li ma kinitx ta' tfal oħrajn, hawnhekk turina sistijej kif anka hekk mill-aspett spiritwali fil-Knisja għalkemm aħna lkoll indaqs imma maħniex l-istess. It-tfal irċevew l-istess grazzja li jaraw il-Madonna, etc. Però l-missjoni tagħhom kienet differenti. Franċisku Ċaċinta il-mulej ħadhom anka feta bikrija, feta żgħira, Ċaċinta ta' ħajja Luċija ta' ħajja twila u b'missjoni differenti. U din missjoni hija fi kliem il-Madonna stess li Luċija kellha tkun strument f'idejn Ġesu biex Omna Marija tkun magħrufa, tkun maħbuba u dan kif? Billi titnissel, titkabbar, tiġi promovuta devozzjoni lejn il-qalb bla teba ta' Marija. Mela żewġ f'tliet affarijiet. One li tagħmel lil Marija magħrufa. Montfort eżisti fil-ktieb tiegħu id-devozzjoni vera lil Madonna jgħidilna li iktar ma joqrob il-jum meta Ġesu jerġa' jiġi it-tieni miġja tiegħu il-parusija, Omna Marija għandha tkun rivelata aktar. Jgħid li kif Marija ħejjiet l-ewwel miġja ta' Ġesu ġi permezz tagħha u permezz tal-qawwa tal-Ispirtu Santu, hekk it-tieni miġja ta' Ġesu Marija tħejji l-Knisja, tħejji l-umanità biex tilqa lil Ġesu meta jerġa' jiġi. Ġurnata, jum, mument, ġrajja li ħadd ma jaf meta u kif. Però Montfort jgħid iktar ma joqrob dak il-mument l-Ispirtu se jirrivela lil Marija aktar lill-Knisja u lill-umanità. Dan huwa don ta' Alla illi aħna insiru nafu l-Omna Marija eżisti. Ġesu fuq is-salib stess l-disċiplu maħbub jgħidlu Awni ommok. Kienet diġà preżenti fil-ħajja tiegħu, kien magħha. Però ġie l-mument meta Ġesu irrivela lil Marija lid-disċiplu maħbub b'mod ġdid u ta' missjoni ġdida. Jiġifieri anke Ġesu kien hemm il-mument meta biex ngħidlek urina lil Marija b'mod ġdid. U aħna l-kol kemm aħna għandna bżonn eżisti nirċievu dil-ħaġa. Dil-missjoni li kellha Luċija b'xi mod tista' anke tkun tagħna eżisti li nagħmlu l-Omna Marija magħrufa. It-tieni ħaġa li nagħmluha maħbuba. Li nwasslu il-min iħobba. Meta Ġesu d-disċiplu maħbub jgħidlu Awni ommok, il-Vanġelu jkompli u minn dak il-ħin id-disċiplu ħada għandu. Ħada fl-intimità ta' qalbu. Ħabba bħal ommu. U aħna wkoll eżisti rridu nħobbuha aħna bħal omna, per rridu wkoll nagħmluha maħbuba eżisti mill-oħrajn. Għaliex hija ommhom. Ġesu l-kull persuna, l-kull disċiplu maħbub tiegħu qed jgħidlu Awni ommok u bħal kull disċiplu maħbub aħna rridu neħduha għandna eżisti. U mbagħad hemm il-forma prattika kif din li nagħmlu l-Marija magħrufa u maħbuba trid isseħħ devozzjoni lejn il-qalb bla teba ta' Marija. Din hija tema twila ħafna fil-ġrajiet ta' Fatima.
li tiġbor ħafna elementi fiha, li tiġbor ħafna ħanidu hekk binja sħiħa ta' spiritualità li għandha tradizzjoni ta' mijiet ta' snin. Ġifieri mhijiex l-ewwel darba li għandna referenza lejn devozzjoni lejn il-qalb ta' Marija. Għandna l-San Juan Jud, għandna l-Montforces li jitkellem minna, għandna hemm tant qaddisin eżistijej u tradizzjoni spirituali, però Fatima kien il-mument meta kien hemm din l-imbuttatura kbira biex ngħidlek ta' devozzjoni lejn il-qalb ta' Marija u l-qalb ta' Ġesu flimkien li diġà anke nsibuha fid-deritt tal-Madonna ġewwa Rue du Bac f'Pariġi tal-Midalja Miracoluża, meta n-naħa ta' wara tal-Midalja Miracoluża, in-naħa t'isfel insibu l-qalb ta' Ġesu u l-qalb ta' Omna Marija, it-tnejn li huma ħdejn xulxin. Mela din hija binja, hija mixja sħiħa illi għandna fl-istorja anke tad-devozzjoni Marjana. Luċija ta' tifla żgħira tgħidilha ma jinse nibqa' hawnhekk waħdi, staqsita issa dispjaċuta tipo Franġisku ċaċinta ħadoħdhom miegħek, quindi l-missjoni hawnhekk se nagħmilha waħdi. Din eżistija dejjem is-sens ta' meta għalletik missjoni. Aħna faċilment nħossuna waħedna fina għaliex hija akbar minna, għaliex ma nsibux dejjem min jifhimna, etc. U x'inhi tweġiba ta' Marija liha? U forsi din it-tweġiba għalina wkoll. Le binti, jiddispjaċik ħafna, taqtax qalbek. Jien ma nitilqek qatt. Il-qalb la teba' tiegħi tkun ir-refuġju tiegħek u triq li twaslek għand Alla. Din hija espressjoni eżistijej. Sabiħa immens, hekk fil-ġrajiet ta' Fatima hija hekk b'mod personali bejn il-Madonna u Luċija waħda mill-kliem, mill-vrus, mill-messaġġi personali għal Luċija sabiħ immens li forsi anke nistgħu noħduha ħalina l-kol eżistijej u forsi nistgħu nikdmuh xi flimkien. Taqtax qalbek. Jien ma nitilqek qatt. Il-qalb la teba' tiegħi tkun ir-rifuġju tiegħek u triq li twaslek għand Alla. L-ewwel ħaġa taqtax qalbek, kemm hija kelma hekk illi ta' Omna Marija tgħidilna kemm għandna bżonna li anke aħna il-kol kemm aħna skont is-sejħat differenti tagħna. So jekk int saċerdot, Marija tgħidlek taqtax qalbek. Jekk int patri u soru tgħidlek taqtax qalbek. Jekk int miżżewweġ tgħidlek taqtax qalbek. Jekk int arusa taspira żwieġ tgħidlek taqtax qalbek. Jekk inti qed tipprova tinqala minn ħajja ta' dnub tgħidlek taqtax qalbek. Jien ma nitilqek qatt. Ir-riżors biex ma naqtawx qalbna mhux għax aħna kapaċi. Eżisti. Ma minħabba l-preżenza tal-Alla magħna. Hekk il-ġrajja tal-poplu ludi kontinuament. Il-ġrajja tas-Sultan David li ma kellu qatt jaqta' qalbu għax il-preżenza ta' Alla kienet miegħu. Jien ma nitilqek qatt. Ġesu nnifsu għamilna dil-weda. Jiena magħkom dejjem u sal-aħħar ta' żmien. Kemm għandna bżonn niggranfaw eżistijej ma' din ir-realtà. Jien ma nitilqek qatt. Ġesu Marija dejjem magħna. L-Om tagħna tas-sema dejjem hija magħna maħbubin tiegħi. Anke fl-iktar momenti nħossuna waħedna, nħossuna forsi qegħdin nafġu fil-ħajja, nħossuna dejjem mid-lejl mudlam tal-fidi tagħna, minn kriżi tal-fidi tagħna. Jien ma nitilqek qatt, kuraġġ. Il-qalb la teba' tiegħi tkun ir-rifuġju tiegħek u triq li twaslek għand Alla. Il-qalb la teba' ta' Marija mhijiex per se il-qalb bħala organu fiżiku, imma l-qalb fis-sens bibliku li tfisser l-interjorità tal-bniedem, dak li hu l-bniedem hu fil-verità fil-profond tiegħu innifsu. Għaliex il-qalb la teba' allura il-profondità ta' Marija hija l-Immakulata Konċezzjoni, hija dik li hija mingħajr id-dnub oriġinali maħbubin tiegħi, bi grazzja singolari mingħand Alla l-virtù tal-passjoni l-mowt il-qawmin ta' Kristu. Mela qed tgħidilna il-qalb tiegħi Marija tgħid jiena stess. Qed tgħidilha jiena nkun ir-refuġju tiegħek u triq li twaslek għand Alla. Refuġju u triq. Ir-refuġju
int fej tista tistken meta għaddej minn xi battalja, meta għaddej minn xi mument ibes, meta għaddej minn diffikultà, meta għaddej minn attakki tax-xitan, meta għaddej minn persekuzzjoni, hija r-refuġju tagħna Omna Marija, ejjew nistkennu eżistijej f'Marija. Waħda mill-leqdem talba li għandna lill-Madonna fil-Knisja tmlura s-seklu 4 ngħidula taħt il-ħarsin tiegħek nistkennu Om Qaddisa Talla. Nistkennu. Marija l-ken tagħna l-midinbin ngħidula fil-litanija eżistijej. U hija triq li twassal għand Alla. Hija triq li twassal għand Alla b'divorsi modi. F'Kana qaltilna għamlu dak li jidulkom hu. Kif Ġesu ġie permezz tagħha eżistijej. Għandna aħna morru lura għandu permezz tagħha u l-Ispirtu Santu, mhijiex Marija waħedha, hija Marija u l-Ispirtu Santu. Marija li anke sinjal tal-Knisja lura hija Marija fil-Knisja, Marija mal-Knisja u l-Ispirtu Talla li flimkien huma triq li joħduna Ġesu. Imma kemm sabiħa li nafu li għandna dil-Om li hija kenna lina u li tħobbna b'imħabba safja għal xekkja l-Immakolata Konċezzjoni fil-imħabba tagħha hija pura safja lina u refuġju u triq. Hija triq żgura ma' Marija mhux ħanisbaljaw morru għand Ġesu. Imbagħad id-dera tagħlaq hekk b'immaġni partikolari. Fil-waqt li Madonna qalet dawn l-aħħar kelmiet fetħet idejha u t-tieni darba xeħtetilna r-raġġi ta' l-istess aw dawl qawwi fuq dan id-dawl tkellimna mhux ħanerġa' nirrepeti. F'dan id-dawl isna rajna lil nfusna mitlufin falla. Ġaċinta u Franġisku kienu jidru f'dik il-parti tad-dawl tilajn is-sema u jien f'dik li kienet imferxa fuq id-dinja. Qed tfisser il-missjoni dan id-dawl juri l-missjoni tagħhom hawnhekk. Ġaċinta u Franġisku lejn is-sema għax kellhom jimorru fil-ħajja dejjem malajr u hija lejn l-art għax kellha taqdi l-missjoni ma nutaw l-istess dawl u l-istess Alla li jagħtina missjonijiet u toroq differenti. Quddiem il-pala ta' idea l-leminija tal-Madonna kien hemm qalb imdawra bix-xewk li kienet qed jinfita. Fimna li din kienet il-qalb la teba ta' Marija offiża bid-nubiet tal-umanità u li qiegħda titlob riparazzjoni. Hawnhekk għandna hi l-bidu ta' devozzjoni anke lejn il-qalb ta' Marija kif kellha tkun li ħad tiżvolġi anke l-qudiem anke wara d-deriet uffiċjali ta' Fatima, meta Luċija baqa' jkollha d-deriet tal-Madonna. Illi biex issir riparazzjoni lejn il-qalb ta' Marija, Marija li tħobbna per offiża bid-nubiet tagħna tistiel. Qudiem naraw il-5 tipi ta' nubiet li Madonna stess issemmi li joffendu l-qalb tagħha. Jalla llum permezz ta' din il-ġraja eżistiel kol kemm aħna hekk niskopru li għandna sieħa partikolari, niskopru li Marija hija magħna, m'aħniex waħedna, ma naqtawx qalbna, hija l-ken ir-refuġju tagħna, hija triq li twassalna għal Alla missierna. Waqt li nirringrazzjakom tal-li segwejtu dan il-programm mit-sena minn Fatima, ejjew nagħlqu flimkien dan il-mument li kenna b'talba li hija marbuta mad-deritt ta' Fatima, talba li tpoġġi lil Ġesu fiċ-ċentru ta' kollox. Nitolbu flimkien. Trinità Qaddisa nadurawk. Alla tagħna inħobbuk fis-sagrament imqaddes. Il-mulej jagħtikom islem.